L-istaġun li għadda kienet evidenti, pero deret iktar dan l-istaġun l-influss li għanna tal-referis barranin li għedin joffiċjaw hawnhekk. Iva, din is-sena, kif anke kellna fi stagjoni l-oħrajn, għandna mont ta' referis barranin li daħħalnihom fl-ambitu tal-komunità tagħna. Fil-fatt referis barranin tajb ngħidu li mhux biss referis barranin imma konna fortunati li hawn ammont ta' referis barranin li huma wkoll ta' ċertu livell. Referis barranin li għandhom ukoll passat ftit minnhom ġew kampjonati oħra Ewropej, pereżempju għandna referis li rrefjaw fl-ewwel diviżjoni tal-Finlandja, referis ukoll li rrefjaw fit-tieni tiegħek diviżjoni Franċiża, referis ukoll li marru f'kemps barranin, jiġifieri għandna taħlita kbira ta' referis ċertament huwa boost għalina għax nista' ngħidu li kieku m'hawnx ir-referis barranin naħseb konna nsibu ferm diffiċli fl-aħħar snin li bl-ammont tar-referis Maltin dejjem qed jonqsu, diffikultà li konna sabiex nżommu mhux biex intellgħu biex nżommu referis Maltin minħabba bosta raġuni, allura dan huwa boost għalina għax qed jgħinna wkoll sabiex fl-aħħar mill-aħħar nonoraw is-servizz tagħna wara kollox referis jagħtu servizz li jelloba u importanti, imma daw l-ammont ta' referis qed jagħmilha possibbli l-lob kollu jintlab, imma mhux biex jintlab imma wkoll jintlab b'livell tajjeb ta' referis, kif qatt lek hemm taħlita hemm referis li bdew hawnhekk fl-aħħar snin u avvanzaw, fissament referis Serbi li kellhom ftit esperjenza ma talmu l-logħba u avvanzaw, oħrajn li ġew f'dan l-aħħar imma ġew ukoll b'esperjenza vasta li jistgħu jgħinu saħansitra hemm referis li huma anki crew chiefs, huma wkoll b'responsabilità ta' crew chiefs il-partita li fisser li jieħdu wkoll responsabilità maġġura waqt il-lob. Sabiħaj illi ġejjin minn diversi pajjiżi Ewropej u illi qegħdin bbażati hawn Malta. Iva, kellna xi ftit referis li ġew għal ftit żmien, speċjalment jistudjaw l-Ingliż u għamilna użu minnhom, ovvjament dawn ma jiġux mis-sema, ma jiġu anke b'rakkomandazzjoni mill-association tagħhom li ħafna drabi kuntattjaw lili u jgħidu li ċejn ċertu referi nkun naf ukoll tuni background tiegħu biex nkun naf x'livell hemm, però wkoll għandna referis li qed jgħixu għal Malta, pereżempju l-Pollakka mill-Fornża kissewlu snin għal Malta, jaħdem għal Malta, l-Finlandiż Thomas Mantere li huwa wkoll wieħed mill-crew chiefs sejlu fuq sentejja u Malta ġifieri dawn huma nies li qed jaħdmu Malta u għandhom idea wkoll jibqgħu Malta għal ċertu ammont ta' żmien u dak ikompli jgħinna sabiex sadattant nisperaw li dejjem inrawmu żgħażagħ oħra, però kif għatlek il-problema iktar milli biex tġib liż-żgħażagħ ma drabi żgħażagħ jersqu li referis il-problema tinfaċċjaw bħal bosta pajjiżi oħra ma' Malta tinħossu aktar forsi illi nżommu r-referis. Għax hemm drabi żgħażagħ jibdew però mbagħad kif isibu ċertu affarijiet, ċertu fatturi li qed jimbuttaw ir-referis il-bot, qed jispiċċaw jirrinunzjaw. Waħda minnhom pereżempju hija nistgħu ngħidu li żgħażagħ illum ovvjament ifittxu li jkollhom ċertu allowance fil-aħħar mill-aħħar, u ħafna drabi li jmorru jaħdmu f'wejter isibu aktar faċli milli jiġu jirrafjaw għawek, jek teħja għalaw dik il-pocket money, mbor għar minn jek xkultant bis fortuna najt li janki fil-kampjonati under 14 u under 16 fej wara kollox il-referis żgħażagħ irridu jitalmu, hemmhekk jibdew jitalmu il-mestier tagħhom, ovvjament wieħed jistenna meta wieħed jitgħallem il-mestier tiegħu, wieħed ħajagħmel ċertu żbalji, unfortunately hemmhekk tisib u ambjent fej ċertu nies, ċertu adulti suppost jafu aħjar qed jagħmlu ħafna nistgħu ngħidu abbuż fuq referis u dan l-abbuż qed igerdex liż-żgħażagħ milli jkomplu jipprogressaw. Hemm ukoll ftit żgħażagħ għadhom fuq subajk li jippromettu u nispera li jekk ikomplu jaħdmu possibilment fi żmien ta' ftit snin oħra forsi jkun hemm nies li jitlu wkoll fil-qasam internazzjonali u jilħu wkoll referis internazzjonali.